se naqbad ma' suġġett illi huwa interessanti ħafna dwar is-servizzi illi nataw f'kull skola tal-gvern huwa s-servizz tan-nurture. Naħseb ġieli smajtu illi hemm klassijiet li jgħidulhom tan-nurture li jkun hemm edukaturi apposta illi jieħdu ħsieb tfal li jkunu għaddejjin minn diversi sfidi. U dan għaliex illum l-edukazzjoni mhijiex biss li jitgħallmu l-matematika, l-Ingliż u s-suġġetti l-oħra, imma huwa importanti wkoll il-well-being tagħhom u jien nirringrazzja għax nafu ħut minn dawn l-edukaturi li għamlu ħafna ġid lil dawn it-tfal. U miegħi għandi persuna illi ila issa is-snin tieħu ħsieb flimkien ma' kollegi oħra in-nurture class tal-iskola primarja tal-Qawra, is-Sur Alistair Ketkuti. Grazzi illi tinsab magħna hawnhekk. Dan huwa suġġett li jinteressani ħafna għaliex li fl-edukazzjoni nagħtu każ it-tfal illi għal xi raġuni ma jibdewx ilaħqu jew inkella jkun hemm diversi sfidi soċjali fil-familji tagħhom jew kwalunkwe sfida oħra hemm in-nurture class. Kurżità, it-tfal illi jintgħażlu jew jiġu identifikati biex imorru fl-iskola, fil-klassi anzi tan-nurture, kif isir l-identifikar, kif isir ir-referral biex inti it-tfal ma jaqgħux lura, kif isir il-proċess? Hemm proċess sħiħ kif wieħed kif it-tfal jiġu referuti għall-klassi tan-nurture. L-ewwel ħaġa hemm diversi persuni fl-iskola li jistgħu jirreferu it-tfal biex jiġu għall-klassi tan-nurture. L-iktar persuna ovvjament idonea ħatkun l-għallima tal-klassi li tqatta l-aktar ħin ma' tfal, l-iktar li tkun tafhom kemm bħala karattru u kemm kif qed iġbu ruħhom fil-klassi, allura ħafna mir-referrals isiru mill-għallima tal-klassi. Barra minn hekk jistgħu jsiru mill-SLT, jiġifieri mis-senior leadership team, l-assistent kapijiet tal-iskola jew inkella bil-kap tal-iskola, ġieli wkoll mill-Linko u ġieli wkoll saħansitra mill-ġenituri. Meta tgħid Linko x'inhu l-Linko? Linko li tieħu ħsieb tfal bi special needs. Interessanti. Issa inti qiegħed fl-iskola primarja tal-Qawra. Kemm ikolkom tfal li taraw matul is-sena? Mela, il-Qawra hija waħda mill-ikbar skejja li għandna f'Malta. Kemm għandkom kollox? Fuq l-1000 student. Fuq l-1000. Allura meta jkollok school population daqshekk kbira tistenna li n-nurture class ħatkun ikbar. Fil-fatt aħna matul is-sena naraw madwar 100-110 studenti fis-sena ġifieri. 110. U kemm x'tip ta' programm ittuhom il dawn it-tfal u jitilfu l-lezzjonijiet, kemm il-lezzjoni jitilfu mhux jitilfu għaliex ovvjament imbagħad dan isir għal ġid tagħhom. Eżattament. Kif qed tgħid tajjeb inti, ma nistax ngħidu ħajtilfu l-lezzjonijiet għax nibdew billi nisħqu. Jekk it-tfal il-well-being tagħhom ma jkunx qiegħed hemmhekk, dawn ovvjament mhumiex jagħtu performance tajba akademikament. Jiġifieri importanti l-ewwel nisħqu fuq il-well-being tat-tfal biex ikunu jistgħu jaħdmu b'mod akademiku tajjeb. Issa, barra minn hekk meta it-tfal ħajġu referuti għandna, ħajsirilhom assessjar, nagħmlu observation tagħhom nidħlu fi klassijiet, niddiskutu mal-għalliema x'programmi jaqbel li jidħlu fuqhom it-tfal. Għandna programmi diversi jibdew minn pereżempju emotional literacy biex it-tfal jitgħallmu jidentifikaw l-emozzjonijiet tagħhom u kif jiddiljaw ma' ċertu emozzjonijiet li jiltaqgħu magħhom, anger management u self-control programs, friendship programs, jiġifieri dawn huma uħud mill-programmi li nagħmlu fin-nurture. U x'isfidi intom tiltaqgħu magħhom illum it-tfal? L-isfidi huma diversi, ħaġa huma differenti minn sfidi ta' klassi li tkun fil-mainstream. Minħabba li aħna fin-nurture nisħu iktar fuq social emotional behavior difficulties, il-sfidi jvarjaw minn pereżempju sfidi ta' imġiba għal sfidi ta' forsi ta' ansjetà, sfidi ta' tfal li jkunu introverti u jsibuha diffiċli li jikkomunikaw jew ma' sħabhom stess jew mal-adulti mal-għalliema pereżempju, jew sfidi ta' tfal li jsibuha diffiċli jagħmlu ħbieb ġodda.
jew meta jkollhom transition ibidlu minn klassi għall-oħra jitilgħu minn year group għall-oħra, pereżempju jitilgħu minn year 3 għal year 4 isibu diffiċli biex speċi jaqbdu rutina u jingranaw ma' sena ġdida. U x'inhu huma l-etajiet li l-etajiet ivarjaw għax nieħdu mill-ewwel sena sa 6 sena, ġifieri għandek mill-età ta' 5 snin li jkunu fil-year 1 u t-tfal ta' year 6 ikunu ħafna drabi għandhom 10 snin jew 11 sena. U fl-iskejjel sekondarji tissokta din u xek dal-servizz. Tissokta fl-iskejjel ta' sekondarji, però ma tissejjaħx nursery, tissejjaħ learning zone. Learning zone. Bażikament tkun l-istess. U kemm il-ħin jaqattaw jew il-programmi jvarjaw? Il-programmi jvarjaw ħafna drabi u kull skola tagħmel adattament tal programmi tagħha skont il-ħtieġa tal-istudenti li jkollha u skont in-numru ta' studenti li jkollha. Pereżempju fil-Kastana l-Awra xi drabi programmi nieħduhom darbtejn f'ġimgħa, ġifieri qishom 45 minutes u 45 minutes jew 45 session waħda fil-ġimgħa, ġifieri ivarjaw skont il-programmi skont il-ħtieġa tal-istudenti. U jekk ikun hemm pereżempju każ ta' bullying intom tidħlu fih ukoll jew dak huwa xi ħaġa apparti, naf li hemm il-bullying team, imma tidħlu fiha. Nidħlu fiha wkoll iva. L-ewwel nibdew aħna u mbagħad jekk il-każ ikun serju ħafna nirreferu għall anti-bullying team ukoll. Għall-anti-bullying, eżatt, mhux il-bullying, anti-bullying team. U inti issa ilek edukatur, mhux ħażin, kemm ilek edukatur? Edukatur ili 25 sena. 25 sena. Kemm illum qegħdin jenfasizzaw il-well-being ta' tfal? Għadna ma wasalniex fl-opinjoni tiegħi, hemm tfal li sfortunatament għadhom jiġu ibbuljati fl-iskola, forsi wieħed ma jindunax dejjem. Anzi, llum hemm is-servizzi tal-LSC, pereżempju, tara inti li jkun hemm servizzi iktar psikosoċjali bħalma hemm tal-LSC ma jkunx biss għall sfidi varji intellettwali, imma għall sfidi psikosoċjali, pereżempju. Tara din fl-opinjoni tiegħek inti li issa qiegħed iffukat fuq dan is-servizz tan-nurture? Il-nurture huwa parti minn dan it-tip ta' servizz li qed titkellem dwaru inti, ġifieri għax kif qed ngħidu programmi varji li nagħmlu qed jolqtu dawn l-aspetti ta' well-being li t-tfal ikollhom bżonn. U taraw titjib meta t-tfal jibdew jiġu għandkom? Titjib ikun hemm. Issa jiddependi wkoll fuq l-individwu u fuq il-każ ukoll it-tip ta' titjib li ħatara, għaliex jista' jkun ħatara titjib immedjat li inti għamilt ftit sessions ma' tfal u tara it-titjib għaddej mal-ewwel. Jista' jkun li ma jkunx każ kif jgħidu l-Ingliżi a quick fix li inti għamilt ftit sessions u ħatara titjib mal-ewwel, imma jkun każ li jirrikjedi perjodu ta' żmien ta' monitoring ta' sezzjonijiet ma' tfal, reinforcement kontinwu, ġifieri jiddependi jista' jkun titjib immedjat u titjib li ħataraħ f'medda ta' żmien. Mill-analiżi tiegħek inti li lek edukatur 25 sena, sfortunatament jiena naħdem ħafna stejjer fuq saħħa mentali, l-ansjetà fit-tfal żdiedet. Illum hawn ħafna tfal fuq diversi mediċini relatati ma' ansjetà jew saħħa mentali. Ovvjament da se jolqot ix-xogħol li qed tagħmel inti bħalissa. Qed tara tiżdied matul is-snin din l-isfida tal-ansjetà fit-tfal? Sfortunatament iva, ħafna drabi konna ħafna tfal li ikonna naħdmu fuqhom fuq din il-problema, fuq il-problema tal-ansjetà. Li sfortunatament minkejja l-affarijiet kollha li għandna fit-tip ta' ħajja li qed ngħixu llum, pjuttost qed xi drabi qed jidħol ċertu ammont ta' stress jew ċertu ammont ta' biża' fit-tfal tagħna llum iva. U intom bħala tim, intom l-ewwel net in-nurture class pereżempju tal-Awra, kemm qegħdin edukaturi? Fin-nurture classes ikun hemm nurture teacher u nurture LSC. U dak ikun in-nurture team mela tim ta' żewġ persuni tal-iskola. U taħdmu ma' professjonisti oħra, għax dan ovvjament skont il-ħtiġijiet tat-tfal. Kif taħdmu? Huwa fondamentali u kruċjali naħdmu ma' professjonisti oħra fis-settur tan-nurture. L-ħaġa
fondamentali naħdmu id-fit mal-allima tal-klassi, għax inutli it-tfal l-istudenti qed jiġu għan-nurture u ma jkun hemmx follow-up fil-klassi ta' dak li jkun qed jisir fin-nurture. Ġifieri l-allima hija kruċjali fil-komunikazzjoni tagħna bħala professjonista. Mbagħad hemm dak li nsejħu l-psychosocial team li huwa firxa kbira ta' professjonisti oħra bħal counselors, guidance teachers, social workers, psychologists, hemm naturalment l-anti-bullying section, hemm l-anti-substance abuse, hemm child safety, ġifieri dawn huma kollha professjonisti li aħna naħdmu id-fit magħhom, ġifieri. Inti għat li l-allima, li l-aħħar mistoqsija, l-allima jidentifikaw normalment, jekk ġenitur jibda jinnota imġiba differenti u jibda jgħid x'inhu jiġrilu dat tifel jew it-tifla kemm qed jiġi mdejja id-dar jew kemm qed jara l-imġiba tiegħu tinbidel li jinduna li l-problema hija fl-iskola. Jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom jew inkella forsi jgħidu lill-iskola biex. Hemm ħafna modi jistgħu jew ħajamlu kuntatt mal-assistant heads jew mal-heads of school jew kuntatt dirett mal-allima u mbagħad l-allima ħajkellmu n-nurture team. Jew jistgħu jagħmlu kuntatt direttament man-nurture team. Fil-fatt aħna kemm il-darba apparti li nieħdu ħsieb it-tfal, kemm il-darba konna meetings individwali mal-ġenituri biex nisimgħuhom jew nispjegaw x'jkunu qed jiġri fl-iskola biex anki aħna bħala skola dejjem nimxu id fit mal-ġenituri id-dar, ġifieri xi ħaġa li hija kruċjali biex ikun hemm suċċess fl-edukazzjoni tat-tfal. Sur Katkuti, grazzi tal-ħin tiegħek, ħadd pjaċir ħafna nisimgħek u nitgħallem minn dak ix-xogħol li qed tagħmlu, nawguralek iktar ħidma ta' ġid għal uliedna għat-tfal biex kemm jista' jkun l-esperjenza tagħhom fl-iskejjel tal-edukazzjoni tkun waħda pożittiva. Dak kien is-Sur Alistair Katkuti li huwa parti mit-tim tan-nurture fil-iskola primarja tal-Awra. Grazzi li segwejtuna.